L-ekonomija Maltija qed tkompli tikber u l-ġid nazzjonali saħansitra jisbuq dak ta' qabel żmien il-pandemija. Fl-ewwel mitjum mindu Roberta Bela ngħata l-ewwel mandat mill-poplu l-ekonomija Maltija komplet tirċievi ċertifikati eċċellenti. Aġenziji internazzjonali tal-kreditu bħal Fitch u DBRS il-kol taw rating ta' A u anke A+ lill-ekonomija Maltija. L-esperti ta' dawn l-aġenziji li huma magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħat il-koll innutaw ir-reżiljenza ekonomika u issa l-irkupru qawwi mill-pandemija. Saħansitra l-Kummissjoni Ewropea nnutat kif pajjiżna se jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni. Quddiem ir-realtà tal-olli tal-ħajja kaġun tal-gwerra fl-Ukrajna, il-Prim Ministru waqt kampanji elettorali iżda anke wara baqa' jisħaq li l-piżijiet m'għandhomx jinxeħtu fuq il-poplu. Kellna għażliet importanti dakinhar. Jew li nagħmlu kif għamlu ta' qabilna fl-2008 fejn fi kriżi ekonomika ferm kien xeħtu l-pis fuq in-nies minn seta' jerfa' l-pis minn felħu refaw minn ma felħux otor. U rajna ġara b'dik it-tip ta' politika tas-sikkar ta' ċinturin kellek min il-qatt spara l fuq domna sal-2016 biex niżilnieh il-qatt irġajna. Kellek ekonomija li friżat u l-pajjiż bata l-konsegwenzi. U l-għażla awtomatika nsejħilha jien dik li ħadna f'Marzu tal-2020 kienet li ninvestu fin-nies, ninvestu fin-negozji tagħna li nipproteġu is-saħħa tan-nies. Dak li għamilna. U għalhekk li l-għażla tal-lum, l-għażla tas-26 ta' Marzu tassumi importanza akbar. Quddiem politika li tinċentiva anke fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid li kiseb l-akbar mandat b'saħħtu fl-istorja elettorali ta' Malta Indipendenti, il-Prim Ministru kompla jistimula fiduċja li ra bajnieh meta anke ltaqa' man-negozji. Illum il-qatt jinsab fl-inqas livell fl-istorja taħt 1000 persuna, dan anke frott l-għajnuniet waqt il-pandemija bħal wage supplement. Iżda anke f'dawn l-ewwel mitjum quddiem sfidi kurrenti, il-Gvern baqa' jwieżen u jintervjeni fejn hu possibbli, bħalma żamm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli. Fil-fatt il-prezz tal-fjuwil f'pajjiżna huwa fost l-orħos fl-Ewropa u l-Maltin u l-Awċin saħansitra jħallsu kważi n-nofs tal-prezz tal-fjuwil f'pajjiżi ġirien. Dan apparti ftehim mal-importaturi tal-qmugħ u għajnuna lill-bdiewa u r-raħħala fuq il-ġwies.